Kapitlu 3 minn Tħaħen tal-Gwerra fuq kitba ta' Lawrence Mitzi, kapitlu jismu Ken fil-Gudja. Tajdlix kemm domna sejrin? Ma niftakarx. Minn barra l-evakwazzjoni tan-nies, il-ħaġa l-oħra li laqtitni mat-triq kienet il-Knisja ta' Raħal Ġdid, nofsa biss imtella. Raħal Ġdid kont mort bosta drabi qabel, iżda kien dakinhar filgħodu li jintbaħt bis-sura mhux tas-soltu ta' dak it-tempju Setan. Ta' bilħaq kellhom jgħaddu ħafna snin minn dik il-għodwa, 20 sena sħaħ, qabel ma l-Knisja kienet lesta fl-1960. Meta wasalna l-Gudja bqajna sejrin dritt fid-dar tad-Dutrina li f'ħakkatajn inbidlet f'dar tal-Providenza. Din ma kienitx palazz, kien hemm intrata, kamra laterali n-naħa tax-xelluk, kontra intrata taħt it-taraġġ, taraġġ, salam daqsa li kienet kappella u bejt. Fin-nofs kien hemm bitħa bi 3 kmamar oħra u maqjel. Il-kmamar ta' ġol bitħa kienu diġà bin-nies meta wasalna. Kien hemm 2 familji minn Raħal Ġdid. Illum nistaġeb kif dak id-daqsxejn ta' post setgħu joqogħdu dawk in-nies kollha, 20 b'kollox, bejn il-ftit ġranet u 70 sena li kienu jagħmlu 6 familji differenti. Dawn minn barra ż-2 familji li semmejna u li kienu in-naħa ta' wara. Kif qadna? Tistgħu tobsru. U x'għamilna bis-sodot nistħajjilkom tistaqsu. Kulħadd firex fl-art, tinsewx li kien is-sajf, waqt li beda jirringrazzja l-Alla li meta jħares il-fuq kien jilmaħ it-travi tal-injam u mhux il-kwiekeb tas-sema. Għalkemm pajjiżna huwa żgħir u d-distanzi huma qosra, ma nistaqat ninsa lanqas jekk jgħaddi kemm jgħaddi żmien minn fuqi l-impressjoni li ħalliet li l-Gudja. Mingħajr ma rrid tintbaħt li bejn dan ir-raħal ħelu u żgħir u l-Birgu kien hemm qabża kbira. Ibda biex ħafna mid-djar fil-Gudja kienu slar wieħed u minħabba fekk ix-xemx kienet tidher iżjed u tinħass aktar. It-toroq tneħħi t-triq ewlenija kienu mingħajr asfalt għalkemm in-nies kienu jżommuhom minn daf xummiema. In-nies kienu ħafjin u l-bieshom kien differenti. In-nisa kellhom il-biesi x'aktar skuri li jwasslu sa wiċċ riġlejhom. L-irġiel bla ġlekk, ħafna minnhom bil-flanella flok qmis u għal 6 drab ta' Malta mxammar biċċa sewwa l fuq mill-aksa. Kollha tista' tgħid beritta f'rashom. Is-subien kellhom liecet biċ-ċingi msalba wara. Bil-qlizi dojoq katusi iwasslu sal-irkoppa. Il-bniet bil-malji twal u l-bieshom iwassal sa taħt l-irkoppa. Ħaġa oħra li laqtitni mill-ewwel kien li l-bibien tad-djar kienu kollha magħluqa, iżda bil-muftiħ fil-post. Drawwa li sa fejn naf jien għadha ma nqatetx għal kollox minn kull imkien. Minħabba li mill-Birgu tlaqna bil-ħatfa u ma kellna ħin naħsbu għal xejn, kif wasalna morna fil-ħanut li kien hemm qudiemna u xtrajna l-ħwejjeġ li mingħajrhom ma stajniex ngħaddu bħalma huma platti, tazzi, skiken u friket, stali, xkupi u m'għandniex xi ngħidu ħwejjeġ tal-ikel. Ħobs, butir u ġobon, żejt, aġin u x'naf jien. Kull ma kellha dik il-mara tal-ħanut mibruma b'toppu kbir wara u leħen oħxon goff imma ħanin ġarrejnijula. Wara nofsinhar tal-ewwel jum tagħna fil-Gudja, naf li mort ma' xi ħadd il-Knisja u għadi niftakar qisu l-bieraħ kif bqajt mistaġeb inħares lejn il-koppla minn ġewwa miżbuha ikħal bħas-sema, miżawda bi kwiekeb lewn il-fidda. Is-skiet li kien isaltan fil-Knisja dak il-ħin tal-erba' kompla kattar fija is-sens ta' misteru li dak il-ħin kont qed inħoss. Qegħdin fi gwerra, f'raħal li ma kontx naf u fi Knisja għal kollox ġdida għalija.
Meta ħriġt mill-Knisja fit-triq lejn id-dar, bdejt inħares u nixrob dak kollu li ma kienx tas-soltu għalija, bħal ngħidu aħna il-purtieri tal-ħjut u żibeġ kuluriti li ħafna mill-ħwienet kellhom fil-bibien. Dak il-ħin ukoll xi nisa kienu ħarġu fuq l-għadba ta' barra. Din, kif tallimt aktar tard, kienet drawwa u għadu bil-ġabra kollha iraqqaw il-ħwejjeġ jew joborxu l-patata jew jgħidu r-rużarju. Dera li għada sallum timlini bil-għena u slim. Aħna għaddejjin, in-nies arfuna u kif ngħaddu minn qudiemhom bdew jgħidu minn taħt l-ilsien: dawn refuġjoti. Niftakar li dak il-ħin kien sar ħbit mill-ajru, iżda l-inqas it-tfaqqih tal-balal u l-bombi kien jinstema fil-bot. U hekk l-ewwel jum fil-Gudja kien għadda b'wiċċ il-ġid. Jekk l-ewwel jum għadda mingħajr inċidenti, l-ewwel lejl ma ninsieħx kif ġiepu laħaq, mhux għax kien l-ewwel wieħed, imma minħabba ta' daqsxejn ta' insett li jagħmel ħoss sproporzjonat għal kollox għad-daqs tiegħu. Mela kif wasalna fil-għodu, kienu nistħajjel għal ħabta tal-10, jiena u ħija mill-ewwel tħabbibna ma' Ġużi, tifel tamparna jew xi ħaġa akbar minna li kien magħruf mar-raħal kollu għal illa tiegħu. Dan Ġużi tagħna werżieq. Għalinna biex nagħmluh f'bott vojt tal-ħalib, natuh biċċa ta' dama u tara għalinna kemm janni. Aħna li qatt qabel ma konna rajna jew smajna werżieq, għamilna kif qalilna l-ħabib il-ġdid tagħna u ħallejnieh frokna fl-intrata. U ta' bil-ħaq il-werżieq lil Ġużi ma ħarġux ta' giddieb. Ma li dalam bdiet il-kantalina li jaf bl-amment. Zir, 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 zir. Jinu ħija, taċ kem ħadna gost nisimawħ? Janni. Iżda lejja u n-nas ma damux ma ħakmuna u f'kem tajt posta ta' Rożarju bdejna noddu is-6%. Mhux hekk ix-xjuħ li kien hemm mimdudin fl-art fl-intrata u taħt it-taraġġ, dawn imsieken diġà minħabba l-età isibu n-nas iħabbathom biex jiġi. Terġa' konna f'post ġdid fuq kutri minflok fuq is-sodod biex ma nsemmux il-biża li naħseb kellhom tal-gwerra. Biex taqgħad kien hemm iż-żarżir ma jaqta' xejn tal-werżieq li la kellu rispett lejn il-gwerra u lanqas lejn ir-refuġjati. Tistgħu taħsbu msieken kif għaddewh l-ewwel lejl tagħhom il-bogħod mid-dar? Ħadd ma kien jaf fejn kien qiegħed dan l-imbierek ta' werżieq u wisq anqas li kien tagħna. Iżda kif sebaħ, kulħadd beda jitkellem fuqu u malli saru jafu l-fatti tistgħu taħsbu kif ħaduna qatta bla ħabel. U magħna weħlet ommi. Din li soltu kellha ħafna sabar magħna, meta rad dik l-oppożizzjoni organizzata minn kull naħa, kellha ċċedi u tordnalna biex narmu l-werżieq il-barra. Wara ħafna xenati kellna mbaxxu rasna u l-imsejken werżieq sab ruħu bħalna bla dar. Għal ftit ħin fid-dar, flok wieħed kien hemm żewġ u rieżaq inewħu jien u ħija. U hemm jintemm it-tielet kapitlu mill-ktieb Tħaħen tal-gwerra ta' Lawrence Mizzi.